Fost dawk li ħarġu jiddefendu lil Alan Montanaro wara li kien imċanfar mill-Kummissarju għal Qdiet Volontarju kienu żvelati messaġġi razzisti li bat li fil-mira tagħhom kien hemm tfal mill-Kambodja hemm David Thake. Il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista ħass li għandu jitkellem b'mod pożittiv dwaru u jiddefendih minn min fuq Facebook daħal biex jikkritikah. Taħt post fuq Facebook fejn Montanaro prova jiġġustifika l-emil tiegħu, irreaġixxa Franco De Bono li fost oħrajn kiteb "Very funny Montanaro, ilek tipprova ddaħħak u fl-aħħar irnexxielek." Lanqas għaddit minuta li għal Montanaro, ammiratur ta' Daphne Caruana Galizia, ħareġ u ammiratur ieħor tal-istess blogger, David Thake. Meta xi ħadd jipprova jdaħħak u jirnexxielu dak ifisser li tajjeb fix-xogħol tiegħu. Kiteb Thake biex minn hawn infetħet diskursata xejn ta' ħbieb bejn De Bono u Thake. B'tal-ewwel jgħidu li kien lara l-im li qatt kellu u liħor iwieġbu billi jgħidu jmur ifittex l-attenzjoni x'imkien ieħor. Iżda l-idea persuni li tkellmu magħna huwa l-mod kif Thake, preżentatur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, ħass li għandu jassoċja ruħu ma' Montanaro ftit sigħat wara li kien espost aġir mill-aktar kontroversjali min-naħa tiegħu. Montanaro jmexxi għaqda volontarja suppost maħsuba biex tajn lit-tfal, iżda minn barra li għammu dubji dwar il-mod xejn trasparenti kif allegatament imexxija nislu aktar rabja messaġġi fil-konfront tat-tfal. U iva, they're just bloody kids, kiteb Montanaro. Żied li x'aktarx jaslu l-ħġieġ jew ma' donaturi tal-kliwi. What's the name of the brat you sponsor, Żied jikteb Montanaro. Però jidher li għal David Thake l-iktar importanti u għali Montanaro jaf idaħħak.